Lilek mulej, tifilu gloria. Lilek mulej, tifilu gloria. Lilek mulej, tifilu gloria. Lilek mulej, tifilu gloria. Alleluia kolla لينتي تعبنا الشمس والقمر للحي يداولوا للماء والشتاء للفروت يساحوا الجنة الشجر الدنيا يلونوا ليلك مولاي تفيروا جلوريا ليلك مولاي تفيروا جلوريا ليلك مولاي تفيروا جلوريا ليلك مولاي تفيروا جلوريا ليلك مولاي. L-odwa tajba li l-kom prezenti f'dan s-santwarju u dawk li huma f'komunikazzjoni magħna fil-mezzi soċjali biex fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. il-grazzja ta' Ġesu li hija l-kelma tagħna li maħabba tal-Missier u l-għaqda tal-Ispiritu Santu tkun magħkom ukoll. ومياك وكل. Infaħru l-mulej għaliex laqqana biex jiżra fina il-grazzja tiegħu li hija l-kelma. U jekk din il-kelma nilqawha b'qalb safja tista' tagħmel ħafna frott bħalma nisimgħu fil-Vanġelu. Nitolbu l-mulej iħallina jaħdem fina biex inħalluh jagħmel frott li jixtiequ minna biex inkunu sinjal ta' mħabta. Biex tiċċelebraw kif ixraq nitolbu maħfra. Mulej, inti l-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja tagħna. Kristu ħnina. كريستو هنينا. Mulej, int l-imħabba u l-farq tagħna. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejja. Amen. L-udissa din nofruha għal David Azzopardi. Nitolbu. U Alla, li tħares lil min jittama fik, minajrek xejn ma jiswa, xejn muqaddis. Kattar fuqna il-ħnina tiegħek u kulint li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ndew tajjeb bil-ġid li jgħaddi hekk li narfu norbtu ruħna minn issa stess mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarem il-ktib tal-profeta Ġeremija. Dan għalli il-mulej. Mur u ixtri ħżiem tal-għażel għal-qaddek u dawru ma' ġembejk bla ma xarbu bl-ilma. U jien mort nixtri il-ħżiem bħalma għalli il-mulej u dawartu ma' ġembejja. Għattini darba kellimnu l-mulej u għalli aqbat il-ħżiem li xtrajt li jem ma' ġembejk. Muħdej xmara ta' Ufrat u aħbiħem f'xaq ta' blata. U jien mort ħbejtu ħdejn l-Ewfrat kif qalli l-mulej. Wara ħafna żmien il-mulej reġa' kellimni u qalli mur ħdejn l-Ewfrat u hu minn hemm il-ħżiem li jien ikkmandajtek taħbijem. U mort ħdejn l-Ewfrat, ħaffirt
u ġbart il-ħżiem minn fej kont ħbejtu. U l-ħżiem sibtu merri u ma jiswa għal xejn. U l-mulej raġa' kellimni u qalli, dan jgħid il-mulej, hekk kien xejjen il-gburija ta' Ġuda u l-gburija blaqis ta' Ġerusalem. Dan il-poplu ħażin li ma jridx jisma' kliemi, li jrid bil-fors jimxi ma' lebusija ta' qalbu u mar jaqdi Alla toħra u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. Dan il-poplu jiġrilu bħal dan il-ħżiem li ma jiswa għal xejn. Għax bħal mal-bniedem jorbot il-ħżiem ma' ġembejh, hekk jien irbat miegħi id-dar kollha ta' Iżrael u d-dar kollha ta' Ġuda. Jgħid il-mulej biex tkun għalija poplu, isem, foħrija, sebħ, imma ma semawx. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Int insejt il-Alla li nislek, int insejt il-Alla li nislek, int insejt il-brata li wilditek, insejt l-Alla li nislek, il-mulej radan u fil-kolla tiegħu stmerlu liedu subien u bniet. Int insejt l-Alla li nislek u qal, naħbi wiċċi minnhom u nar li jisir minnhom. Għax nisel ħażin huma u li kelma ma jżommuwiex. Int insejt l-Alla li nislek, kebsu li lejra b'dak li mhux Alla, rexuni ballatom firħa u jiena nkebsilhom lejra b'dak il-poplu mhux irrexhom bnies bla moħħ. Int insejt l-Alla li nislek inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Għaxriet il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott taħlejjaq tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu ġab lil-folla parabola oħra u għalilhom. Is-saltna ta' smawiet tixbaħ liż-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żera fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq l-iżgħar waħda miż-żrierek kollha. Iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex. U ssir siġġa hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Għalilhom parabola oħra, is-saltna ta' smawiet tixbaħ li ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat sa ma tkun qolet l-aġina kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli n-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk isseħħ dak li kien jgħinat permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa ma twaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Aħna l-insara għandna don kbir enormi imma mhix dejjem napprezzaw jew nifmu jew inkunu aware ta' dan id-don. U x'don jagħtina l-mulej li jkellemna
li jatina il-kelma tiegħu. U l-kelma tiegħu hija dik li tagħti sens għal ħajja ta' kuljum tagħna. Smajna l-ewwel qari fejn dik il-parabola b'dak l-eżempju l-mulej qal il-profeta biex jagħmel dak il-ġest li jaħbi l-maħda, eċetera. Imma dak il-poplu ma semax, ma femx li Alla kien qiegħed ikellmu permezz tal-profeta. U x'jagħmel min ma jismax il-kelma tal-Alla? Jibqa' fid-dlam, jibqa' skjaf ta' ċerti valuri inutili li l-ħajja soċjali tista' toħloq. U dan nistgħu ngħidu ukoll għal żminijietna għax naraw tant messaġġi sbieħ, tant eżempji li jħajruna, imma fil-fatt nkunu vojta. Min-naħa l-oħra hemm Alla li jħobbna li waslilna il-kelma tiegħu ċerta sempliċità u ħafna ċerezza ċara il-kelma tal-Alla. L-ewwel net biex nifhmu aħjar meta Ġesu jsemmi is-saltna tas-samawiet x'tifel x'nifhmu hija l-għaqda tagħna ma' Kristu permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-ħajja sagramentali tal-Knisja. Din hija s-saltna tas-samawiet. Kif fil-ġenna sa nkunu baqda ma' Alla mod perfett, mod eter. Imma fil-ħajja tagħna din il-mixja lejn il-ħajja tal-ġenna għandna dan id-dawl tal-kelma tal-Alla. U smajna din il-laqda ma' Kristu permezz ta' smieħ sinċer tal-kelma tiegħu tagħti frott. U għamlina żewġ eżempji. Dik iż-żerrija tal-mustarda li hija żgħira ħafna u kapaċi issir siġra kbira. U dan ifisser li l-kelma ta' Alla li tinżerġa' fina permezz tax-xandir tal-Vanġelu, permezz tat-tagħlim tal-Knisja, nistgħu nkunu strumenti ta' mħabba, ta' sliem, ta' għajnuna, ta' solidarità kollha oħrajn. Għax il-frott tal-kelma tal-Alla huwa l-mħabba, hija l-karità, hija x-xhieda tal-għaqda tagħna mal-mulej. U l-istess l-eżempju li ġabilna dik tal-ħmira illi kapaċi tagħmel ħobż tajjeb. Eżis, idin hawnhekk f'dan is-santwarju. Ħut minnkom ġejtu apposta f'dan is-santwarju. Ġejtu tkellmu lill-Madonna ta' Pinu. Veru. Imma ħallu il-Madonna ta' Pinu tgħinkom biex tissemgħu il-kelma tagħna. U mhux ilkom bista, imma anke lili. Għax hemm xi twili li nitkellem fuq il-Vanġelu u mbagħad ma ngħixux, u dan flimkien bħala Knisja nistgħu ngħixuh jekk f'qalbna tkun art ħammila li tagħti l-frott. U dan id-don li Alla jagħtina speċjalment minn fostkom jisma' l-quddes kuljum huwa verament don. U kif inwettquh? Illi fl-għażliet tagħna, fl-azzjonijiet tagħna żgħar u kbar, inħallu d-dawl tal-kelma tal-Alla dawalna. Xi kultant ngħid x'naqbad nagħmel? Din ngħid din ħaġa kif sa nġib ruħu ma' dik u mal-ieħor. Ħallu il-kelma tal-Alla tkellemkom biex aħna flimkien nagħmlu wisa għat-tajjeb tal-mulej għal dik il-grazzja li bina u fina tista' tagħmel siġra li tagħti frott. U l-frott huwa dik ta' relazzjoni tajba, relazzjoni ta' mħabba bejnietna. Għalhekk eżjes, inħallu l-kelma tal-Alla tkellemna kif il-kelma tal-Alla kelmet lil Marija u għaltilha hawn jien. Il-mulej jaf aħna x'nixtiequ
u jatina dak li għadna tassew bżon. Ir-rest u għallura qoddimu dawn it-talbet tagħna u nitolbu fil-waqt li ntennu. Ijaf mulej mal-poplu tiegħek. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għal-Knisja mill-Papa Salizar Nisrani sabiex tkun fid-dinja preżenza ħajja tas-saltna ta' mħabba u l-ġustizzja li Ġesu jinnawgura bil-kelma u bl-eżempju tiegħu fuq is-salib nitolbu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għas-soċjetà tagħna f'pajjiżna sabiex il-progress ekonomiku u xjentifiku ma jfixkilx milli fitxu u nippromovu dejjem il-valuri morali, spirituali u insara nitolbu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għal-ħutna li ħossuhom weħidhom abbandonati minn kulħadd speċjalment i-familjari sabiex jiftakru li l-mulej ma jinsihom qatt u permezz tal-Knisja u waslilhom il-kelma tal-ħajja nitolbu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għalina hawnhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa flimkien ma' ħutna emigranti speċjalment modi magħna biex nemmnu fil-qawwa tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja u jsostni l-attivitajiet u l-proġetti ta' Knisja f'pajjiżna nitolbu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Talba partikolari għal morda, speċjalment xi ħud li talbuna li llum u għada għandhom operazzjoni biex faċli. U għalunna biex nirrakkomandaw biex il-mulej jagħti d-den il-professuri biex bħal dejjem jagħmlu xogħolhom b'responsabilità nisranija u jafdaw fil-proġett ta' Alla fuq l-istorja ta' dawn ħutna. Nitolbu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, noi che ascoltiamo la parola di Dio, che è la parola della vita, facciamo sì che il Signore assemina nei nostri cuori la sua bontà, perché possiamo essere strumenti di pace e di serenità nelle nostre comunità, nelle nostre famiglie e con i nostri amici. Preghiamo, nitolbu, Iqaf mulej IF Mulej, mal-poplu tiegħek. u fl-aħħar nitolbu skont l-intenzjoni personali tagħna. Mulej, il-grazzja tiegħek tenna fin-nuqqas tal-ħila tagħna u ddawwal l-mixja tagħna f'din id-dinja sa meta naslu għandek fejn intejx u saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hobsum bit edin ofrule alla gbir misir ħani. Hobsum bit rigal tamħabba għabla mħabba rrit inti. Birek int il-fer tal-bnidem u bidwejja roblu slim ħatkun ħajtu kolla tina l-qawwa tabla tmim. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs ta' din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu sirarina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan l-imbit ta' din nofrulek, frott tal-dilja u xogħol il-bniedem li minnu sirarina il-xogħol tal-ruħ. Naddaf li Itolbu biex il-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-għamu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu
għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Il-għamolej l-offerti li din namlulek fuq dan l-altar mill-ġit li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema igħazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l-fuq Nerfawhom lejn il-mulej niżukkar lill-mulej Alla tagħna hekk sewwa u xira. sewwa u xira ta' sew mulej mis-sera ħdix Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna int joġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna irrodulek ħajr għax jekk il-ġeħ li natuk ma jżidlek xejn fil-kobor tiegħek imma lilna jiswinna għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġu l-qaddisi u l-bnedmin ta' rida tajba u ferri infaruk u intennulek għaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, smawetu l-arti milija bil-glorja ti, u sanna fil-oli ta' smawe. Mbirek rinġej fisem il-mulej, u sanna. Xmewit. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien serjenata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħaj, tal-disċipli tiegħu għal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għaliko u għal-nedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru n-nattijek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok til-għana għal u dimek biex naħduk. Mitċakoltani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijem, li jinna nifdu sem il-ġisaw id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, l-isqof tagħna Anton, l-isqijiet il-ministri u l-poplu li jinksib talik. Ftakar David Azzopardi li joġbok issa jaħlu għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna, rabatna u benefatturi li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbu, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqasom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsrebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma talla li nżrat ġew qalbna u ritna permezz ta' Kristu li jallu missierna. U permezz ta' din il-grazzja tal-kelma talla
kapaċi nejxu bħala uliet l-istess missier, fejn inkunu strument ta' għaqda, ta' serenità, ta' paċi bejnita. Nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fismawet, jitqaddes ismu, tiġi saltnati, ikun li tritin kif is-sema jdoflak. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, nafru minnu ħati għalina, la daħanna l-fidli ġri, il-daris dan id-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fitiba tijak il-paċi li zminna, biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kol inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ena u l-midġa ta' Salvator tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijak hija salbna l-awwal glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li għet l-apostli tijek, inħalilkom islem natikom islem tijek. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Kristja tijek. Għati jaslemu laqda li intrit fija, intri teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Tneħħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li neħħid nubiet ta' dinja. Ħejnin aħna il-mistidna għal dillikna. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun Il-ġisem il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Xbartna flimkien mulej, kentek imqazza, f'qalb waħda li naqqat bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għadda, hemm tamarint mulej, hemm intejx fil-qlub. Għadna wedu mulej, għadda aktar fostna, ma jkun hemm firdawġ li jista' mħabba u slim. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarint mulej, hemm intejx fil-qlub.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Arbinna mulej bis-sagrament ta' sema li ju t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li ju ta'unna bimħabba blajes ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna billi wettqu il-kelma tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Qabel nirċivu l-barka tal-aħħar nerġgħu li naqdu flimkien l-intenzjonijiet tagħna biex ngħidu talba l-Madonna ta' Pino dawk it-tliet Ava Marijiet li l-Madonna stess talbet lil Karmi Grima f'dan is-santwarju. Speċjalment dawk il-pellegrini li jibatulna, jikkomunikawna il-ħsiġijiet tagħhom, il-weġġet tagħhom. Min m'għandux weġġa'. Imma il-fiduċja tagħna permezz tal-eżempju l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino tatina koraġġ biex kuljum naraw il-preżenza ta' Alla li hija l-imħabba tiegħu. Għalhekk fidi ir-resqu dawn it-talbiet. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immirkien bost in-nisa mbierek il-frota ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla, Klopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immirkien bost in-nisa u mbierek il-frota ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla, Klopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immirkien bost in-nisa u mbierek il-frota ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla, Klopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru ejxu il-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj l-Alla. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Dilek ukoll. Slima likox bejba mqazza, ena oferta l-bnedmin. Ena oferta l-anġli kolla, għax għaw kol tal-ħanin.